Il-Papa Franġisku jagħmel riflessjoni importanti ħafna li tot ħafna l żminijietna. Jgħid Pawlu għadda minn din il-kriżi mhux bil-forsa ħaġa negattiva, l-kriżi hija meta xaħat jarblek, u insomma jċaqilqek ftit, jixxejkjak ftit. U ħafna drabi aħna meta ngħaddu minn xi mument diffiċli anke fiż-żożija tagħna, anke aħna u qegħdin nikbru, ngħidu x'se jiġri minni. Donnu jisma' nitilfu t-tama. Il-Papa jedinna le, fil-mument tal-kriżi, anzi rridu niftakru fit-tama. Li din il-ħaġa se tallimna x'inhu li żjed importanti u x'mhuwiex. Se tibdel il-qalb tagħna. Aħna hekk nitolbu biex dan il-mument diffiċli li għaddejjin minnu mhux biss bħala pajjiż fid-dinja kollha. Ma jagħmilx li l-qalb tagħna tibbies għal xulxin hekk inkunu qalbna jibsa, kif ngħidu bil-Malti, imma nkunu ta' qalb ħanina. Nifhmu wkoll kemm importanti l-imħabba ta' bejnietna, l-għoża ta' xulxin, kemm hemm affarijiet oħra li mhumiex daqshekk importanti li nistgħu wkoll ngħaddu mingħajrhom.